Il-pulizija ċaħdet li Jonathan Ferris ġie meddet li se jkun arrestat. Fi stqarrija kien spjegat li brabta ma' tlestija tal-inkjesta Egrant, il-pulizija qed tagħmel qatt ta' investigazzjonijiet u Ferris intalab ikun preżenti biex ikun mistoqsi fuq il-każ. Fl-istqarrija tal-pulizija ntqal ċar li t-talba saret b'telefonata u Ferris nata ċans li hu avukat miegħu għall-interrogazzjoni, iżda l-avukat tal-fiduċja tiegħu kien imsiefer. Is-Sur Ferris ingħata l-opportunitajiet kollha biex jieħu miegħu avukat ieħor tal-fiduċja tiegħu jew jingħata appuntament ieħor konvenjenti għalih. Il-pulizija qalet li fl-ebda ħin l-investigaturi meddew li kien se jiġi arrestat. Anzi jingħad li kienu stess li ssuġġerixxa lill-investigaturi li jekk kien daqshekk urġenti uħorġu mandat u ma nistax ngħidilkom mod ieħor. Il-pulizija fakret li l-liġi tagħtiha poter biex titlob mandat ta' arrest minn maġistrat meta jkun hemm raġunijiet biżżejjed skont il-liġi u tali poter m'għandux jitqies bħala theddida meta użat skont il-liġi.